ħbieb, illum f'dan il-video ħanagħmel ħanejdilkom ċajta, tajjeb, mela, kien hemm raġel u dan ir-raġel ma bdex jara sew minn għajnejh. U mara speċjalista għajnejn, insomma, daħal poġġa bil-qiegħda u l-speċjalista qallu ħaddu dettalji normali u qallu ibda aqra littri. U da beda insomma jaqra u għara xi tliet erba u ma daqshekk. Qallu kompli l-speċjalista, qallu daqshekk taqallu mhux għedulhom sew l-oħrajn, qallu għandna l-problemi sieħ bi Allah jkollok tagħmlu ċċali ta'. Qallu inti bħala xogħol x'xogħol għandek? Qallu jiena boxer. Nispjera li oġbitkom iċ-ċajta, ċajta qasira ħelwa, nispera li fimtu waħbib. Grazzi għalissa.